5 snin ta' kunsill lokali laburista fis-Siġġiewi li jabbanduna t-toroq tar-raħal kompletament, tant li issa huwa evidenti n-numru kbir ta' bankini li huma ta' periklu enormi għal residenti u persuni li jżuru din il-lokalità. Fil-fatt kienu ħafna dawk li kuntattjaw lil Net News fejn urewna l-periklu kbir li dawn il-bankini qed iħallu għal kull min jagħmel użu minnhom. Persuni li jkunu għaddejjin bit-trabi tagħhom u oħrajn li jagħmlu użu mis-siġġu tar-roti jgħidulna li dan in-nuqqas ta' investiment qed iħalli effett negattiv fuq l-aċċessibilità. Net News innota kif matul dawn l-aħħar 5 snin minkejja talbiet kontinwi minn kunsillieri nazzjonalisti, ir-rappreżentanti laburisti injoraw il-ħtieġa ta' bankini ġodda. Tant lanqas imqar bankina waħda li tinsab fi stat diżastruż ma saret fuq inizjattiva tal-Kunsill Lokali. Differenza, il-Partit Nazzjonalista għandu proposta ċara għal din is-sitwazzjoni li jekk il-kandidati nazzjonalisti jingħataw il-fiduċja fit-tmexxija tal-Kunsill Lokali fi żmien 7 snin jitranġaw il-bankini kollha tas-Siġġiewi. Din il-proposta saret fl-aspett ta' pjan holistiku fejn fl-ewwel xhur jiġu identifikati l-bankini kollha tas-Siġġiewi u maqsuma f'kategoriji. B'hekk jiġi deċiż li ma minnhom se jsir minn fond tal-Kunsill Lokali u li ma minnhom fondi Ewropej jew dawk tal-Gvern ċentrali. Da se jsir mhux biss għall-bankini jisba' iżda wkoll għal eżiġenzi bażiċi tal-lum, aċċessibilità aħjar għar-residenti, għal-lokalità aħjar għalik.